Fil-budget tas-sena li għaddiet Tonio Fenech kien iddikjara li fi 3 snin il-Gvern huwa kommess li jagħti priorità assoluta tnaqqis tal-waiting list għal livelli aċċettabbli. Inizjalment kienu vvotati 4 miljun euro biex dil problema tkun indirizzata. Iżda fil-Parlament tal-mistoqsija tad-deputat Mary Louise Colero Preca, il-Ministru Joe Cassar qal li somma ta' 4 miljun euro vvotata naqset għal ftit aktar minn miljun euro, tnaqqis ta' kważi 3 miljuni. Mill-4 miljuni mwiegħda fil-budget għas-sena 2010 intefqu biss ftit aktar minn 800,000 euro. Illum hemm 13,000 pazjent fuq il-waiting list jistennew li ssirilhom operazzjoni. Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali Lorenz Gonzi kien qal il-waiting list ser jeqridhom darba l dejjem. L-ewwel proposta semmi preċiżament il-waiting lists u qegħdin ngħidu li se nattakkaw il-problema tal-istennija u naħdmu biex il-waiting lists jispiċċaw. Illum hemm mal-5,000 persuna jistennew biex jagħmlu operazzjoni tal-katarretti.